Fetaħ il-bibien tiegħu għall-ewwel darba għal pazjenti għal servizzi ta' outpatients iċ-Ċentru Reġjonali tas-Saħħa Ċensu Mowran Fraħa Ġdid. Sa issa jiġu offruti s-servizzi tal-Speech and Language Pathology u l-ġinekoloġija. Fil-jum ta' tnejn indew 50 persuna. Dan ix-xahar se jiddaħħlu 8 servizzi ġodda li fost oħrajn jinkludu fizjoterapija, ortopedija, podjatrija, gastroenteroloġija u mediċina respiratorja. Is-servizz tal-MRI li diġà kien qiegħed jingħata edha fuq minn 1000 pazjent u se jkompli jingħata lill-pazjenti. Dan iċ-ċentru jinkludi wkoll żewġ tiswali fejn isiru l-operazzjonijiet tal-endoskopiji u interventi oħrajn li se jibdew jingħataw fil-ġimgħat li ġejjin. Bdiet taħdem minn hawnhekk għall-ewwel darba Rebecca Formosa li toffri s-servizzi ta' Speech and Language Pathology. Ninsab kuntenta ħafna bil-proġett, il-klinik vera sabiħa, kollox modernu ġdid, ir-riżorsi sbieħ ukoll, ħadd gost niftaħhom dal-għodu, eċitata ħafna li l-klijenti tiegħi ħajkunu jistgħu jibbenefikaw minn dawn l-affarijiet il-ġodda u l-servizz tiegħi dejjem ħajkun qiegħed jimprovja. Fi żjara fiċ-Ċentru Ċensu Mowran fejn iltaqa' mal-ewwel pazjenti li ndew mis-servizzi provduti, il-Ministru għas-Saħħa ġewwed jingħabela fis-seda l-proġett bħala pass importanti għal qasam tas-saħħa f'Malta li sar realtà mill-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi. Ħanibdew b'servizzi ta' kliniċi, servizzi ta' outpatients għaliex l-approċċ li ħanadottaw huwa wieħed gradwali li s-servizzi jimbnew ftit ftit. Jiena kuntent ħafna bix-xogħol tal-Fondazzjoni għas-Servizzi Mediċi l-FMS kif ukoll il-kuntratturi kollha li għenu ġewwa dan il-post biex inkunu nistgħu nagħtu dan il-post lura l-pubbliku. Il-Ministru għabela tina l-impenn tal-Gvern li jkompli jdaħħal servizzi ġodda fiċ-Ċentru Ċensu Mowran biex jikliemu dil-faċilità tilħaq l-iskop kollu tagħha.